Insellimlek u nilqak għal dan l-episodju speċjali ta' Storja ta', episodju għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Fil-fatt, illum ser niltaqgħu ma' missier il-miliet, Santa Claus ta' Malta. Jiena, Albert McCarthy, twilit propju meta kienet qed tispiċċa l-gwerra fil-1943. Minn dak iż-żminijiet niftakar ftit. Iż-żwieġ tal-mama u l-papa ma tantx kien irnexxa, il-papa tiegħi kien uffiċjal tal-Air Force, il-fuq minn 30 sena, il-mama kull ma kienet tifla ta' 18 sena, għalhekk ma tantx irnexxa. Però kien hemm it-tiju tiegħi, ħu ommi ġifieri. Meta tara t-traċedja ta' ommi, illi ommi tilfet il-raġel u kellha tarbija u da kollu, da spiċċa u ma sewwitx biex irabbi lili. Siru Tommy, dan kien dilettant tal-miliet u wkoll. Da kien wieħed illi jarma kullum kien, pereżempju mal-Christmas tree, id-dendil ħafna presents żgħar pakkjati taf x'kienu jkunu? Pakketti ta' sofarini jew pakketti ta' sigaretti. Presepju, u wkoll ġenninni għal presepju, da taħt it-taraġġ kien jibni fuq bieb kien jibni presepju ta' sufra. U kien minn sena l-oħra jagħmlu differenti. Għamil dak kollu li għamlu tfal normali. Mort il-lajsijum, kont wieħed mit-tajbin, irridu ngħidu. Kont nimpika ħafna ma' professor Friġġieri llum il-ġurnata. Konna fl-istess klassi, allura konna ninħabbu u fl-istess nimpikaw. Aħna l-ewwel nett nistgħu ngħidu li konna nafu l-xulxin minn meta konna żgħar. Għaliex tnejn minn ħalbalzan, tnejn minn noqogħdu l-istess triq, jiena naħa t'isfel taħt is-siġar jgħidulu u din naħa ta' fuq jgħidu l-Aħdej Santa Marija. Lina kien qed tkun Roma Dingli u illum il-ġurnata sintendi bħalna McCarthy. Aw, tistgħu taraw. L-ewwel ritratt b'kamera ta' dak iż-żmien illi kien jatti rasu u jieħu il-ritratt brasu motti u kienet xi ħaġa li Sant Anton kulħadd kien imur hemmhekk biex jieħu r-ritratt. U dan ħadnieh fil-1963. Jien stħajt ngħidilha għax ma tantx kelli fama tajba ħal-Balzan, insomma, għas kienet ħażina, ma ejja ngħidu ħal-Balzan kulħadd kien jafni. Allura x'għamilt? Id-dejt jgħid lill-ikbar ħabiba tagħha. U lill-ikbar ħabiba tagħha tilha jimporta tagħmel dejt Malina. U hekk għamlet di. Di qalt li mal-ewwel, qalt li meta trid. L-ewwel dejt illi ħadd lilina kienet naraw il-film The Men Who Shot Liberty Valance. Ma rajniex joqtlu, għaliex aħna tlaqna l-barra minħabba illi għal-ġenituri tagħha ridet tkun id-dar kmieni u dak kien jispiċċa fit-8 u aħna sa 8 ma kienx allowed, kien wisq. Imqarbin għal dak iż-żmien. Dak iż-żmien imqarbin, pereżempju konna nħobbu niġru bil-muturi, kellna l-lambretta u niġru biha. Meta l-ewwel darba li lbis slacks għal fuq il-bretta, missieri tax kemm għajjarni, kemm qalli xorti. Dak ma jilbsuhomx nis-serji, dak mhux affettadni serji, għal twil ta' slacks ġifier brister abżaw kien għadhom kemm ħarġu. Għal fuq il-motor. Għal fuq il-motor kien iżjed komdu minn dublet. Imma għall-antiki għal-missieri kienet xi ħaġa ta' barra minn hawn li marra baqgħet tilbis qalzit. Id-daqna tellajta waqt il-film Hellboats li da kien storja ta' submarin li tant kienet jiġi attakkat li baqa taħt il-baħar u aħna l-uffiċjali ma kenniex iċ-ċans li qaxxu l-leħja u għalna hekk.
A propositu, sakemm qegħdin naħdmu, jiena kelli kawża l-qorti u kelli nitla l-qorti. U tlajt il-qorti bdiet daqna nofsa kbira u nofsa mhix, u dak iż-żmien ma kienx moda li jkollok id-daqna hekk. U l-imħallef qalli dik id-daqna. Għatlu għax qed naħdem film. Ejwa qed taħdem film, trid titmellaħ bija wkoll u tani multa ma nafx ta' kemm. Il-grazzi. Sadattant, barra kienu qed jistennewni biex jerġgħu jaħduni on set. U meta il-producer qedlu x'kienet mhux tal-li ħallas lill-multa għax kienet veru banali. Dan kien l-ewwel film u mbagħad dejjem bqajt bid-daqna, ġifieri mbagħad oġobni. Komplejtiela, mort il-kulleġġ, sir teacher, għamil ċertu żmien nallem ta' teacher, l-ewwel teacher fil-klassi, u mbagħad bdejt nallem ġu workshops, is-sena tal-carpentry, is-sena tal-woodwork, insejħula. Il-biċċa xogħol kienet illi l-allima li kelli kont tant nammirhom li xtaqt illi nkun bħalhom. Meta kelli isu naqra fuq l-20, kont diġà qed nagħmilha tal-Father Christmas. Fil-parti tal-miliet kienu libsu lili ta' Father Christmas u daħluni fuq isa karretta li kienu jġorru l-ħalib. Jiena tlaqt minn teacher biex inwaqqaf kumpanija tal-ivvjaġġar. Dan għaliex tant kont inħobb nivvjaġġar. Kien importanti għalija li waqqaf kumpanija li kien simha dak iż-żmien Albert Tours u kienet xi ħaġa li domt nagħmel il fuq minn 20 sena. Bdejta fin-1976 u kont armataw bil-Kirkara, il-Wiet, u kelli klientela tajba, ngħidu l-verità, kienu jiġu miegħi ċertu nies għaliex għal dak iż-żmien kelli l-klassi. Id-destinazzjoni favorita tiegħi kienet dejjem il-Ġermanja, però speċjalment il-belt ta' Munich. Għalija l-iżjed ħaġa speċjali Munich kienet l-Oktoberfest. L-Oktoberfest l-ewwel nett hija festa illi għal nies ta' Munich hija importanti ħafna, isa l-miliet għalina. Hija xi ħaġa tassew sabiħa, tassew clean, fun, 25 darba mort għal dan il-famuż Oktoberfest u żgur ma jiddispjaċini qatt. Darba kont tlajt għal partita futbol. Tellajt in-nies, issa jien m'iniex dilettant xejn tal-futbol. Stadium qadim, ikraħ, seqa biċċiet. Imma hemm kienu se jilagħbu. Jiena filgħodu meta l-ġurnata li bdiet di, jgħidtilhom isimgħu minni titħlux, tmorrux. Aħna konna fil-kurva Z, jgħidula, di tkun di neutral zone. Li ġaraw illi true babis tal-biljetti, l-Ingliżi xtraw ukoll, it-Taljani xtraw ukoll. Bdew jagħtu daqqa ta' sieq it-tarġa tiżarma, il-bricks, jaqilgħu il-bricks u jitfowhom. U min jersaq lura sakemm ġew mal-ħajt u da ċeda għal-isfel. ċeda l-isfel u għaw madwar 5 metruħ. Tant ħassejt responsabilta li jiena u x-xofier morna bil-karozza b'kollox u ħallewna nidħlu fil-ground. Kien hemm spettur tal-pulizija u tagħna skorta. Konna skortati. Sakemm ħriġna mill-konfużjoni tal-belt u kollox, għana tistax tagħmel mod ieħor.
kelli 13 korruti u wieħed minnhom serju. Dakinhar flaxija saret lotterija makabra billi l-awtoritajiet arawna l-ismijiet tal-mejtin. Jiena thank God ma telax dil-persuna, ma teleċ. Allura sta għalina l-infittxuh. Meta sibnieh kontra il-parir tat-tobba, ħadnieh fil-karozza magħna, ħalli aħna noħduh nerġgħu Holland. Holland fil-frontiera nsibu diġà l-ambulanzi. Aħna u sejrin għal-hotel tagħna għaddejna ma' ħdej santwarju, niftakar, u x-xufier li ma kienx bniedem li s-soltu jidħol il-knisja kuljum, għalli jgħja neqfuha u ngħidu grazzi. Jiena nipprova mmur il-qudies kuljum. Jiena nħobb nitkellem mal-mulej. Jiri nkellmu jkellimni. Albert trabba minn ommu tzjuħ, sar għallim u wara waqqaf aġenzija tal-ivvjaġġar. Ser nifqu hawn għal ftit minuti u wara ser inkomplu niskopru kif żvolġiet il-ħajja kulurita ta' Albert bejn il-vjaġġi, il-miliet u l-familja. Jekk taf lil xi persuna tiktar minn 60 sena u li għandha storja interessanti jew li nistgħu nitgħallmu minnha, kellimna. ċempel fuq 21 44 1780 jew idħol fis-sit www.storyata.com. Merħba lura t-tieni parti ta' Storja ta'. Illum qegħdin nitkellmu m'Albert McCarthy, meqjus bħala Santa Claus ta' Malta. Albert se jgħidilna kif episodju f'ħajtu biddillu kompletament il-mod kif iħares lejn il-ħajja. Il-sigriet għal-żwieġ li jibqa' huwa il-paċenzja li l-koppja jkollha persuna bl-oħra. Jekk mal-ewwel ċirkostanza allura ċedi l-armi, il-familja se tispiċċa. Aħna kuntenti illi mhux talli ma spiċċax, talli llum il-ġurnata għandna familja biex niftaħru. Malli nidħol mill-bib ta' barra, aħna malli nidħol mill-bib ta' barra, l-ewwel ħaġa naraw il-familja nistgħu ngħidu. It-tlet tfal meta kienu wiċken. Patrick il-kbir li jgħix Malta, Daniel, it-tieni wieħed li jgħix New Zealand, u iż-żgħir Keith illi jgħix l-Ingilterra. Dawk huma l-eżis ta' qalbna. U mbagħad sintendi għandhom it-tfal tagħhom. Meta tħares lura kienet ilha ġejja, isu sentejt li ta' qabel diġà kont qed nuri traċċa illi jiena sejjer ħażin. Wasalt fl-istat li darba kont l-Iżvizzera u għaxxaq tal-kollox għaliex spiċċajt tani attakk serju ta' mejnija jgħidula waqt l-attakk irnexxieli nikkuntattja t-tifel tiegħi u da telaq mill-Amerika mal-ewwel u kkuntattjajt Malta wkoll u daw bdew il-proċeduri biex lina titlaħ dejja u jibgħatu l xi ħadd ieħor biex jieħu over il-grupp u jieħdu fideh. Jiena bipolar. Il-bipolar għandek lejn naħa għandek id-depression li naħa l-oħra dik li jgħidu l-mania. Il-mania inti tasal fi stat li tibda tħossok il-kelma eżatt daqs Alla. Minn hemmhekk il qudiem niftaħru ngħidu illi aħna mhux talli hekk, talli imxejna l qudiem u thanks għallina il-mara tiegħi waqqafna din l-għaqda ta' self-help. Nejnu l-xurxin. U Alla jbierek dana kien fil-2016 u għadna d-dejjin sal-lum. Aħna nintaqgħu. Inkunu bej 10 u 20 il-biċċa kbira,
ma nkunux mijiet, noqogħdu f'ċirku u kulħadd jgħid dak li jħoss. Jiġri illi speċjalment min ilu jiġi ikun ta' spalla għal dawk li jiġu l-ewwel jew it-tieni darba. Meta bdejna għamilna programm u dal-programm tant kien suċċess illi laqqas setgħu ġimgħa sħiħa iċemplulhom, laqqas setgħu jippreparaw għal ġimgħa ta' wara. Tant it-telefon ma qata' xejn. Kont dert jien u der Ministru ta' dak iż-żmien li wkoll għandu kondizzjoni mentali, ara kemm hemm l-istigma. U dak il-Ministru, sħabu l-Ministri joħod minnu, iċemplulu u jgħidulu isma toħorġux dak ir-ritratt fejn hemm aħna miegħek ta'. Iżjed ma nagħmlu, iżjed ma noħorġu l-awareness, iżjed qed tonqos. Għax jekk Santa Claus għandu dil-kondizzjoni, għaliex mhux jien. Jien inħossni isni San Pawl meta waqa' minn fuq iż-żiemel. Bidlitni għal kollox. Jien kont bniedem illi nixrob sa fliexkun whisky kuljum. Impejjeb sa 2 pakketti kuljum. Ħajti kienet xalar u nagħmel li jfettilli. Iż-żwieġ tagħna kien kważi lest li jitkisser. Minn di l-episodju law, aħna bdejna ħajja ġdida. Illum il-ġurnata naf napprezza l-ħajja. Tiegħi u tan-nies ta' madwari, il-familja u l-ħbieb u kollox. Jiena iddeċidejt li nidħol brasi u b'ġismi kollu u daħħalt illina fil-volontarjat. Volontarjat mal-Knisja u mal-Kunsill. Waqafna l-ewwel stazzjon digital f'Malta ta' radio. Radio Valentine Balzan kien hawnhekk, illum m'għadux jeżisti. Mal-Kunsill konna nieħdu ħsieb il-kultura. Waqafna jum ħal-Balzan, għamilna ħafna affarijiet minn daw. Kemm hu veru fl-aħħar tawna ġieħ ħal-Balzan, aħna l-unika koppja li għandna ġieħ ħal-Balzan. Meta laqna 50 sena miż-żewġin, iddeċidejna li nikru razzett kbir ġewwa Sqallija illi seta' jakkomoda l-familja kollha. U għattajna ġimgħa fil-ġenna tal-art. Jien l-ewwel wieħed ma kellix ċans ingawdihom il-uliedi għax dejjem imsiefer meta huma bil-vakanzi jien imsiefer. Meta tikber mbagħad u irtirajt għax jien irtirajt kmieni minħabba il-problemi li kelli, allura jien stajt ingawdi lin-nepotijiet ferm iżjed. Ġara li darba kont qed nagħmel di ta' Santa Claus fiċ-ċokon kien għadna ġewwa ta' Qali, kienu għamlu fiera tal-miliet ġewwa ta' Qali u ġew 2 barranin illi qalu li isma' qalu li nixtiequ nistednuk biex tiġi il-Kungress ta' Santa Claus. Jieħdu d-Deer Park, jiġifieri fejn ikun hemm iċrief, u l-mistednin minn madwar id-dinja jieħdu semp parata ta' sew sabiħa u mmorru nżuru l-morda ġew l-isptarijiet, insomma, eċetera. Jintażlu min se jirrappreżenta hekk u min se jirrappreżenta tali pajjiż u Alla jbierek jiena ġejt magħżul biex nirrappreżenta l-pajjiżi. Dik is-sena stess aħna konna diġà True Radio Valentine Balzan inqasmu r-rigali li tfal foqra tar-raħal u dik is-sena ġejna biex nagħmluha. U l-publicity għennitni għaliex imbagħad kulħadd speċi ridek u kulħadd
Bat mort supermarket partikolari u minn dak iż-żmien inna nistgħu ngħidu 20 sena naħdmu flimkien u nikkopera biex inferraħ it-tfal kemm nista'. Jiena nixtieq nibqa' nfakkar bħala Santa Claus ta' Malta għaliex ferraħt ħafna tfal u anki jien stess kien onur għalija li jażluni biex inkun Santa Claus ta' Malta, għalhekk min qed jismani fil-funeral tiegħi ilbsu xi ħaġa ħamra ħalli żgur tkunu ta' Santa Claus. Insemmu l-miliet. Jiena dilettant tal-miliet. Tant illi flok ma nġibu souvenirs tal-pajjiżi li kont inżur, iddeċidejna li jiena u jien illi nibdew niġbru il-presepji żgħar kemm jista' jkun mill-pajjiżi tad-dinja kollha. U llum il-ġurnata għandna mhux biex niftaħru m'għandna l-ikbar kollezzjoni li hawn ġewwa Malta ta' presepji żgħar. Bej wieħed u ieħor xi 1300. Jiena sakemm nista' kont għadni inferraħ kemm nista'. Il-fuq minn 20 sena issa u irrid nibqa' nferraħhom iva. Imma meta jasal żmienek hu bħal kulħadd. Jiġifieri is-sell by date tkun waslet. Mewt innifisha ma tbeżżanix. Anzi, nitlob l-Alla illi jieħu lili mhux xi missier kap ta' familja. Għax dak baqa' lu skop. Jiena nemmen fil-ħajja wara l-mewt. Għax il-bqija kieku dak kollu jiena għalfejn qed nagħmlu. Kieku m'hemmx ħajja oħra. Nibsa li nispiċċa waħdi, fobja lija li se nispiċċa waħdi. Qed ngħidlek ma tantx jiena indipendenti. Llum il-ġurnata jiena kuntent b'marti u b'uliedi u bir-raħal tiegħi. Daw l-affarijiet kollha li hawn madwari, ifhimni, bil-qattusa tiegħi, tagħna mhux tiegħi. Tant kellna ġranet sbieħ f'ħajjitna, aħna fortunati, ġifieri il-fatt li jkollok 3 tfal Alla jbierek ishom ċaqa. Il-fatt li t-tfal ikollhom tfal sbieħ u b'saħħithom. Aħna t-teżori nsejħulhom dawk. Dik li, ġifieri aħna kuntenti bli għandna u nisperaw li ħadd ieħor ikun kuntent bħalna. Id-dinja m'hemmx għalfejn ikollok ħafna affarijiet biex tkun kuntent. Kont bil-għaqal din is-sena. Min jaf, forsi Albert iħallilek xi rigal ċkejken taħt is-siġra tal-miliet. Fil-fatt, Albert ta' u qed jagħti rigal lil bosta matul is-sena kollha. Mhux talli jferraħ lil numru kbir ta' tfal u jgħin lil ġenituri jidaħlu ftit sens ta' maġija u fantażija fid-dinja tuliedhom. Qiegħed ukoll ikompli qajjem kuxjenza fostna dwar is-saħħa mentali li għal bosta snin traskurajna u kważi għamilnija tabu li titkellem fuqha. Waqt li nirringrazzjaw lil Albert tal-kontribut mill-iktar siwi tiegħu u nawgurawlu l-isbaħ xewqat, nawgura lilek u lill-familja tiegħek żmien ħieni matul dawn il-festi u tul is-sena l-ġdida kollha. Insellimlek.